Tnediet l-Aġenzija Maltija għall-Ikel li se tieħu ħsieb il-proċess ħolistiku tal-prodott lokali mill-produzzjoni sakemm dan jasal għand il-konsumatur. Fost l-ewwel inkarigi li qed taħdem fuqhom hemm ir-riforma tal-pitkalija li kienet imħabbra sena ilu, apparti xogħol fil-pixkerija u fil-biċċerija pubblika fost oħrajn. L-Aġent Kap Eżekuttiv Manuel Xkembri innota kif permezz tal-Aġenzija dak kollu li għandu x'jaqsam mal-ikel se jkun taħt saqaf wieħed. L-ewwel ma rridu nagħmlu huwa standards tal-prodotti li intellawlhom ċertu livelli u kwalità. Mhix qed ngħid li m'hemmx kwalità, imma nemmen li għad hemm ħafna xi jsir f'dak li huwa preżentazzjoni tal-prodott. Segretarju permanenti fil-Ministeru Xarlo Camilleri saħaq il-riforma fil-pitkalija ilha għaddejja għal madwar sena u mistennija tkun implementata kollha fix-xhur li ġejjin. Sal-aħħar ta' dis-sena huwa mistenni li tkun kollha f'posta, ġifieri s'issa daħħalna sistema ta' traċċabilità, labeling, wara ħankunu qed indaħħlu wkoll is-sistema ta' standardization, ġifieri l-prodott ikun standardizzat f'kull kaxxa u bekk noqorbu dejjem lejn prezz aħjar għall-prodotti. Il-Ministru Anton Refalo qal li din hija parti minn viżjoni li se tiżgura s-sigurtà u l-kwalità tal-ikel għaliex inħass b'mod speċjali fi żmien il-pandemija li kien hemm teddida fuq il-provvista tal-ikel. Spjega wkoll li l-Aġenzija se jkollha sehem fir-riċerka u fl-innovazzjoni bilan li tara l-ħtiġijiet tas-suq u tadatta l-modell ekonomiku tal-prodott lokali skonthom. Naħseb kien hemm bżonn ħafna li ssir l-Aġenzija Maltija tal-Ikel għaliex hemmhekk inti għandek aġenzija li tħares il quddiem hija innovattiva, hija mezz ukoll biex issib swieq barra minn Malta u naħseb li l-ewwel kompitu tagħha dik li naraw li ssir riforma fil-pitkalija għax dawn it-tnejn jimxu ma' xulxin hija importanti kif diġà qed bħabba l-governanza, trasparenza u finalment kif diġà qed li l-bidwi Malti Wawċi jieħu il-prezz li jkun realment dovut lilu.